Jekk interessat tiffirma l-petizzjoni tal-kannabis, issa fadallek l-aħħar ċans. Il-petizzjoni ippjanata li talaq il-ħadd f'nofsinhar iżda fl-aħħar sigħat saret talba formali biex din talaq fil-11:09 ta' filgħaxija. Sissa diġà hemm kważi 7,000 firma. 57 organizzazzjoni, NGOs u individwi qed iħeġġu lil pubbliku jiffirma petizzjoni sabiex il-Parlament jemenda l-abbozz tal-liġi li qed jinbotta l-Gvern biex jillegalizza l-kannabis permezz ta' ittra lid-deputat Joe Mizzi u lill-Kumitat tal-Petizzjonijiet kif ukoll lill-Speaker Anġlu Farrugia qed jitolbu wkoll li jitlaqa' mill-aktar fis possibbli l-Kumitat tal-Petizzjonijiet biex jiddiskuti din il-petizzjoni qabel ma jittieħed il-vot finali fil-Kamra tad-Deputati. Din il-petizzjoni diġà kienet iffirmata minn dawn is-57 organizzazzjoni u individwi li qed jesiġu tibdil f'dak li qed jipproponi Robert Abela, fost dawn hemm ukoll il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca. Il-pubbliku għandu l-opportunità li jiffirma din il-petizzjoni online mill-website tal-Parlament, dan f'appell qawwi biex ikunu appoġġjati 6 emendi għal din il-liġi kontroversjali. Din il-petizzjoni kienet iffirmata wkoll mill-Caritas li b'mod dirett jaħdmu ma' persuni li jkunu missew mal-vizzju ta' droga dwar dan waqt il-programm Net Live. Tkellmet Marika Kassar. Qed nagħmlu hawnhekk appell wieħed li qed ngħidu ejja ma naġlux, ejja nisimgħu, ejja naraw studji xi jgħidu, ejja naraw pajjiżi oħra li legalizzaw xi waslu fejn qegħdin u m'għandniex impoġġu lis-soċjetà tagħna għal dan ir-riskju mingħajr ma nifqu nisimgħu lill-awtoritajiet responsabbli fil-qasam. Nitkellem f'isem Caritas inna l fuq minn 36 sena fil-qasam f'ħidma bid-djar ta' riabilitazzjoni naħdmu viċin ta' persuni li sfaw ukoll dipendenti fuq diversi sustanzi. Skont is-57 organizzazzjoni u individwu li nnedew din il-petizzjoni, il-liġi tal-kannabis kif preżentata mill-Gvern se tistabbilixxi qafas regolatorju dgħajjef li jirriskja li jħalli impatt negattiv kbir fuq is-soċjetà tagħna, speċjalment fost it-tfal, iż-żgħażagħ u l-aktar vulnerabbli. Iva, għandna nitkellmu fuq dikriminalizzazzjoni, liġi tal-2015 dan kollu kienet diġà qiegħda tgħidu, ġifieri ma nafx kif din il-liġi issa f'daqqa waħda qed ngħidu biex nipproteġu lil min juża fil-fatt l-2015 kien hemm diġà il-multi f'posthom, ma konniex nitkellmu li ntfgħu persuni l-ħabs, anzi din għall-qorti tal-droga li twaqfet id-dorb dana kien jisma' lil persuni li kienu jitresqu qudiemu għal diversi drabi u jħaġġiġhom jersqu lejn entitajiet ta' riabilitazzjoni għall-għajnuna. Jiena ngħidin biss bħala Caritas, aħna s-sena l-oħra resqu fuqna għall-għajnuna 780 persuna u minn dawn 25% kellhom problema ta' kannabis biss. Jiġifieri meta qed nitkellmu hawnhekk aħna qed nitkellmu b'awtorità buġieħ ta' ħafna familji u ovvjament id-dover tagħna nitkellmu fuq tisħiħ tas-soċjetà, ninkoraġġixxu l-awtoritajiet biex nitkellmu fuq aktar affarijiet kulturali, iktar affarijiet sportivi, iktar affarijiet fejn saħħu s-soċjetà tagħna u mhux nillegalizzaw b'dan il-mod maġġel minn lanqas nifqu nisimgħu dak li għalmenu qegħdin nitolbu biex jiġi emendat. Is-57 organizzazzjoni u individwi li firmaw il-petizzjoni sissa jinsabu nkwetati ħafna li l-ebda emenda tal-ebda entità ċivili ma ġiet aċċettata fl-istadju tal-Kumitat ta' dan l-abbozz ta' liġi. Diversi msieħba soċjali, l-NGOs li l-iktar għandhom esperjenza professjonali fil-prevenzjoni tal-abbuż ta' droga, il-psikjatri, l-infermiera, it-tobba, il-social workers, il-kummissarju ta' tfal u tant organizzazzjonijiet u akademiċi esprimew tħassib kbir dwar l-effetti ħżiena ta' din il-liġi. Għaldaqstant huma qed jitolbu li l-Kumitat jaċċetta t-talba tagħhom li l-abbozz ta' liġi jkompli jiġi diskuss biex isirulu l-emendi meħtieġa qabel ma jgħaddi għat-tielet qari u għal vot finali fil-Parlament.